Hemm bżonn li ssir xi ħaġa, spiċċajna maqfula ġodarna u ma nistgħux niċċaqalqu. Dan kien il-messaġġ ta' Raymond Fenek, resident fit-triq il-ferrovija l-qadima f'Ħalbalzan, li spiċċa vittma ta' negliġenza u nuqqas minn ħaddiema li qed jaħdmu f'din it-triq. Din il-ġimgħa żorna din l-istess triq u tkellimna ma' Raymond illi fissrinna dak li għadda minnu f'dawn l-aħħar jiem. Ħriġt bil-kelb filli miexi u ma nafx ġara, daqqa waħda nsib wiċċi mal-art. Qed inħares madwari ninduna li kont jaġu gandott ġifieri. Dana fetħu gandott minn ġo triq qasmu l-bankina ġifieri fuq il-bankina wkoll, jien kont miexi fuq il-bankina. Paċenzja forsi fit-triq imma fuq il-bankina ma kunx qed tistenna. Anka stess, meta inti qed timxi fuq bankina, jekk inti sa tiftaħha tagħmel biċċa ħadida, tagħmel xi ħaġa. Huwa spjegalna li wara l-waqa ma setax iqum, weġġa' saqajh, idu, ġembu u spaltu u sostna li kieku ma kienx hemm il-mara fil-parapett kieku żgur kien idum ferm aktar fil-kandott. Spjegalna wkoll x'ġara meta ġew għandu l-pulizija biex jaraw is-sitwazzjoni. Ġew il-pulizija xi nofsija wara. Wieħed minnhom kif daħal għalli għandi xorti li mixijat bħalek, għalli għax kont sa naqajjin ukoll ma rajtix il-gandott. Għalli da ma għamlux dawn hawnhekk għatlu qed tara xi dawlint. Għalli għar barrier xi ħaġa. Għatlu ma għamlu xejn, għatlu kieku rajta għamlu barrier kif hemm issa tara li hemm xi ħaġa. Ma għamlu xejn. Raymond għalinna li sab kooperazzjoni sħiħa mis-sindku ta' Ħalbalzan Ian Spiteri u kif ukoll mill-Kunsill Lokali u insista li mhux ġust li hawn Malta tittieħed azzjoni wara inċident minflok tittieħed prekawzjoni kif suppost. Da hemm bżonn li xi ħadd jieħu il-liġi u jinforza b'xi mod. Għax hekk ħaneqgħu sejrin hekk in-nies se jispiċċaw jeħdu l-liġi f'idejhom huma u jkollhom raġun ta' għax dan hekk xi ħadd jiġi jiġbed id-dar fuq rasek, hekk xi ħadd jiġi jagħmellek toqba jwaqqak u satat kienet jien naf kelli ommi jien niżlet u waqgħet hemm alla ħares rajt hemmhekk għax ma nafx kont nagħmel. Intant akkost dan l-inċident li seħħ ftit tal-jiem ilu, xorta waħda jisu l-ħaddiema ma tantx ħadu talima mis-sitwazzjoni. Dan hekk kif kien hemm numru ta' kandotti fil-bankini fil-viġinanzi li xorta tħallew bla bolard jew barrier. Dan l-eżempju stajna narawh anke fl-istess bankina ta' faċċata fejn seħħ dan l-inċident.